Fil-jiem li għaddew tħabbar li l-Gvern naqqas €1,400,000 fl-ispiża tiegħu fuq oqsma relatati mal-familja u fil-budget ta' aġenziji li jgħinu lill-iktar nies vulnerabbli. One News kellem dwar dan mal-Ministru Dolores Cristina li sal-bidu tas-sena kienet responsabbli minn dawn l-oqsma. Fil-kummenti tagħha Dolores Cristina qalet li kien fi żmienha li ttieħdu d-deċiżjonijiet dwar kif kellhom jitnaqqsu dawn il-flus. Il-ċifri ġew aktar kmieni din is-sena eżatta meta bdiet it-tranzizzjoni. Niftakar li aħna konna diġà bdejna diskussjonijiet mal-Ministeru tal-Finanzi illi jħalluha fidejna kif aħna nistgħu nirranġaw it-tnaqqis environments li nistgħu nagħmlu skont id-deċiżjonijiet tagħna bħala politika soċjali. Għal Dolores Cristina iżda it-tnaqqis ta' €1,400,000 fil-fondi tal-oqsma relatati mal-familja u l-persuni vulnerabbli huwa ġustifikat. Il-ħtiġijiet tal-preżent huma dawk li huma u nemmen illi kull Ministru bl-għajnuna ta' kull min imexxi entità u aġenzija tal-Gvern irrid juża l-għaqal illi inaqqas l-impatt kemm jista' jkun possibbli u nemmen li hemm minn fejn jistgħu jsiru dak li ngħidulhom cost cutting exercises. Fil-jiem li għaddew il-konsulent tal-Federazzjoni tal-Aqdiet li jaħdmu ma' persuni b'diżabilità Joe Gerada qal il-One News li l-Gvern għandu jirrevedi minnu fih id-deċiżjoni li jnaqqas in-nefqa soċjali tiegħu jekk verament irid ipoġġi d-dinjità tal-persuni fuq nett tal-aġenda politika nazzjonali. Min-naħa tiegħu Anthony Girardi f'isem l-Assoċjazzjoni Maltija ta' Social Workers fisser it-tnaqqis fin-nefqa soċjali bħala jibes u inaċċettabbli.